Il-ħadd it-tajjeb, illum 26 ta' Novembru, festa ta' Kristu Re. Nilqakom għal din il-qudiesa waqt l-attività Encounter, attività żgħażagħ imtella mill-Malta Catholic Youth Network bħala parti mill-attivitajiet tal-Jum Dinji taż-Żgħażagħ. Il-qudiesa tal-lum se ssir fil-Mużew tal-Avjazzjoni f'Taqali u se titmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna. Se jikkonċelebraw ukoll s-saċerdoti li qed jieħdu sehem f'Encounter. The goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and in darkest nights. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin nagħmlu l-festa ta' Kristu Re tal-Mulej, Sultan tal-ħolqien kollu. Qegħdin nifirħu wkoll bl-imħabba tiegħu li tinfirex f'kull żmien u fil-qlub ta' kull wieħed u waħda minna. Qegħdin hawn mill-Aviation Museum. Qegħdin hawnhekk għaliex f'dawn il-jiem mijiet ta' żgħażagħ Maltin u Għawċin iltaqgħu biex jiċċelebraw il-fidi, jiltaqgħu mal-Mulej Ġesu u bejniethom. Anke għaliex il-Papa Franġisku xtaq li l-festa ta' Kristu Re tkun ukoll il-festa taż-żgħażagħ fil-Knisja Kattolika. Ejjew nitolbu għaż-żgħażagħ kollha tad-dinja millum. Imma irrid ngħidilkom l-aħwa l-ħsieb tiegħi imur f'tant żgħażagħ milqutin bil-gwerra. Jew inkella bil-fenomenu naturali qed iġġib il-bidla fil-klima. Żgħażagħ li qed jitilfu t-tama tal-ħajja, jew inkella jitilfu ħajjithom f'konflitti, vittmi innoċenti tal-ħruxija tagħna l-bnedmin. Nitolbu ħafna lihom u nitolbu biex is-Sultan tal-Paċi ibiddel il-ħruxija tal-qlub f'oasi ta' mħabba. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna biex nitħejjew ruħna, ħalli niċċelebraw dan il-misteru tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet
u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġiel, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bil il-missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qattal tagħna, int li qiegħed fuq l-emin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox int trid tiġġedded kollox fi bnek il-Aziz, is-Sultan tal-ħolqien kollu. Fit-tiba tiegħek atina li ħlejjaq kollha meħlusa mill-jasal tad-dnub jaqdu l-kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' profeta Eżekjel. Dan jgħid Sid il-Mulej, arawni, hekk jien se nfittex in-naġġ tiegħi u nieħu ħsiebhom bħalma raj jaħseb fil-merħla tiegħu meta jsib ruħu f'nofs in-naġġ imxerda tiegħu. Hekk naħseb jien fin-naġġ tiegħi u nsalvaħħom minn kull fejn xterdu fi żmien isħab u swiet tal-ajru. Jien stess nira in-naġġ tiegħi u nserraħhom oraklu ta' Sid il-Mulej. Jiena nfittex il-mitlufa, irreġġa' lura l-imxerda, ninfaxxa l-ġrieħi tal-miġruħa u nqawwi l-marida, inħares is-smina u l-qawwija u nraħħhom bil-ġustizzja. Imma għalik, merħla tiegħi, hekk jgħid Sid il-Mulej, ara, jiena melħaq bejn naġa u naġa, bejn mtaten u bdabat. Il-kelma tal-Mulej, roddu ħajr lill-Alla. Sam responsorjali flimkien, il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni flimkien. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'menat kollha ħdura iqedni flimkien. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jieħodni, emmu irejjaqni. Imexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu flimkien. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejji mejda lija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt dik li rasi u l-kanċi tiegħi tfawwarli. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Mija iva jimxu t-tiba u l-ħniena, il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-Mulej sakemm indum ħaj flimkien. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Qari mill-ewwel lettera ta' San Pawlo Apostolu mill-Korintin. Ħuti, Kristu kien mqajjem tas-sew mill-imwiet, l-ewwel frott fost dawk li raqdu. Għaliex jekk permezz tal-bniedem feġġet il-mewt, bniedem ukoll isseħħ il-qawmien mill-imwiet. Għax bħalma l-bniedem kollha jmut f'Adam, hekk ukoll jiksbu l-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif jmistu jibda l-ewwel frott li hu Kristu. Wara li dawk li huma ta' Kristu fihom il-miġġa tiegħu, imbagħad it-tmiem meta Kristu jirħir is-saltna f'idejn Alla l-Missier. Wara li jkun ered kull ħakma u kull seta' u kull qawwa. Għax jeħtieġ li hu jissaltna sa ma jqiegħed l-edewwa kollha taħt rijlejh. L-aħħar għadu li jinqered tkun il-mewt. U meta kollox ikun imqiegħed taħtu, imbagħad l-ibn stess
jitqiegħed taħt dak li jkun għedlu kollox taħtu sabiex Alla jkun kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej. Għadu ħajrin Alla. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Imbierka fil-satna li ġejja ta' David missierna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq tron glorjuż tiegħu. U qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u hu jifridhom minn xulxin bħalma raj jifret in-naċ minn mos. In-naċ iqegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xellug. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk fuq il-lemin tiegħu: ejjew imberkin minn missieri, ħudu d-kbir tagħkom is-saltna li tħejjit għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont birġuħ u tmajtuni, kont bilaċ u sqejtuni, kont barrani u ilqajtuni, kont tieri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żżuruni. Imbagħad weġbuh il-ġusti: mulej, meta rajnik birġuħ u tmajnik jew bilaċ u sqejnik, meta rajnik barrani u lqajnik jew weri u libbisnik, meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk. U s-sultan iweġibhom u jgħid: tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed fost dawn iż-żgħar għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xellug: morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja mix-xitan u għall-anġli tiegħu. Għax jien kont birġuħ u ma tmajtunix, kont bilaċ u ma sqejtunix, kont barran u ma lqajtunix, kont tieri u ma libistunix, kont marit u fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad huma wkoll weġbuh: mulej, meta rajnik birġuħ jew bilaċ, jew barrani, jew weri, jew marit, jew fil-ħabs u aħna ma waqafniex miegħek. Iweġibhom imbagħad u jgħidilhom: tassew ngħidilkom, dak ma għamiltux ma' wieħed minn dawn iż-żgħar, anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fil-bagħtija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Fil-festa ta' Ġesu bħala sultan, illum niltaqgħu miegħu bħala mħallef l-ewwel nett. Imħallef ġust għaliex mhux biss jagħtina sentenza skont il-verità, imma wkoll imħallef ġust li jikkonferma l-għażliet li nkunu għamilna fil-ħajja tagħna. Huwa r-raj li jifret in-naċ mill-mos. Ovvjament din hija kategorija allegorika, m'għandna xejn kontra il-mos u lanqas kontra n-naċ. Kultant ngħidu li xi ħadd huwa bodbot, imma il-bdabat ukoll maħluqa minn Alla u kull ma ħalaq Alla huwa tajjeb. Huma kategoriji li jiddistingwu
skont l-għażliet li nagħmlu aħna. Għaliex il-mistoqsija li għamlinna hija immintom kif ħadtu ħsieb xulxin. U r-re li aħna qegħdin inqimu llum jingħat magħmun lilu mhux l-unuri, l-inċens li ħarqulu, ix-xemat li nixelulu, l-istatwi li nqimulu biex bija tiegħu, imma jingħat magħmul miegħu innifsu kif nittrattaw lil xulxin. Waħna nistaqsuh imma fejn trattajtek tajjeb, fejn trattajtek ħażin. U nisimgħuh jgħid dak li għamiltu mal-iżgħar fost ħuti għamiltuh miegħi. Ejjew inħarsu lejn il-kbarat tad-dinja, lejn ir-rejiet li ġew fl-istorja tal-umanità, lejn dawk li għandhom l-awtorità llum ma jsejħulhomx re, jsejħulhom presidenti, jsejħulhom ħafna titli. Imma l-kol kemm huma meta jħarsu lejn il-poplu avdat f'idejhom jgħidu kull ma għamiltu mal-iżgħar fost ħuti għamiltuh miegħi. Forsi din hija xi ħaġa karatteristika tas-sultan li qegħdin nqimu niċċelebraw illum li għandna bżonn niftakruha. Imma wkoll niftakru li meta inħarsu lejn xulxin qegħdin nilmħu ix-xbija tas-sultan tagħna. Għax jekk islatin ta' din id-dinja, il-presidenti, ir-repubbliċi, ipoġġu fuq il-muniti, fuq l-armi, ix-xbija tagħhom, il-mulej ix-xbija tiegħu poġġiha f'kull wieħed waħda minnha. Jekk trid issib ix-xbija tal-mulej, ħares lejn ħuk, lejn oħtok. Illum aħna nqimuh bħala ir-raj li jagħżel bejn it-tajjeb u l-ħażin u jirrispetta l-għażliet li għamilna sal-konsegwenzi aħħarija tagħha. U allura din il-festa, mod speċjali din is-sena aħna naqraw is-silta mill-kapitlu 25 ta' San Mattew għandha tixprunana biex aħna nqimu lis-sultan tagħna fil-proxmu tagħna. Aħna llum niċċelebraw il-fatt li bħala familja ta' Ġesu, bħala l-Knisja ta' Ġesu, aħna għandna tradizzjoni kbar ta' nies qaddisa, ta' profeti li għalmuna xiġifieri tlibbes lil min huwa arwien, tgħallel lil min ma jafx, tisqi u titma' lil min hu bilaċċu bil-ġuħ, li tuħsib il-morda, li kkalzrati. It-tradizzjoni nisranija mimlija mix-xhieda ta' dawn il-profeti. Waħda mill-profeti l-kbar li iżjed qrib tagħna hija llum qaddisa Madre Teresa ta' Kalkutta li għexet il-kelma ta' Ġesu sal-aħħar konsegwenzi tagħha. Imma jiena u inti f'kull atteġġjament tagħna, f'kull kelma li ngħidu, f'kull ħarsa li biha niltaqgħu ma' ħutna, irid ikollna din il-konvinzjoni, dik il-kelma tidwi, il-kelma tas-sultan tagħna, kull ma għamiltu ma l-iżgħar fost ħuti għamiltuh miegħi. Illum ma nistgħux ninsew fit-traġedja ta' popli anke fl-art fejn għex Ġesu imma mhux biss li qegħdin isofru minħabba l-kattiverja u l-politika malizzjuża u l-mibeda tan-nies li jmexxu jew ma jmexxux. Bħala backdrop għandi ajruplan pjuttost antik, ma naħsibx li nitħajjar insifer bih tal-ajruplan illum, imma parti minn dan il-mużew interessanti ħafna għax kull ajruplan li għandu storja partikolari, għandu DNA tiegħu, ma spjegaw li din il-backdrop tal-lum u ajruplan li fil-ħajja fl-istorja tiegħu intuża fil-gwerra, imma li iżjed parti tal-karriera ta' dan l-ajruplan kienet f'missjonijiet ta' salvataġġ biex iwassal il-pellegrini u anke biex iwassal l-għajnuna. Xi ħaġa li tista' tintuża l-gwerra
kellha użu sabiħ ta' solidarjetà. Forsi dan hu li jixtieq is-sultan tagħna minna llum li l-enerġija kollha tagħna l-bnedmin li ħafna drabi naħluha bħala strument tal-mibeda bejn xulxin, tar-rabja li għandna l xulxin, nikkonvertuha, nittrasformawha, nbidluha f'enerġija qawwa ta' solidarjetà u ta' mħabba. Dan ikun il-mument fejn anke l-popolazzjonijiet żgħażagħ matul id-dinja bħalma qegħdin jagħmlu fl-attiviżmu biex iħarsu l-klima u l-ħolqien, fl-attiviżmu għall-paċi, għall-ġustizzja soċjali. Jollu għajta ta' tama. Id-dinja trista tkun aħjar. U r-risposta mhux ħadd ieħor, mhux il-barat tad-dinja. Ir-risposta hija f'qalbi u f'qalbek. Waqt li niftakru fil-kelma tas-sultan tagħna, dak li għamilt mal-iżgħar fost ħuti għamiltu miegħi. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jdirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejju rresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej, sultan tal-ħolqien kollu, prinċep ta' sliem u nitolbuh li jkollna l-paċi f'qalbna u fid-dinja. Għaż-żgħażagħ kollha biex ikunu jistgħu ispirati bl-eżempju ta' Kristu biex jgħinu ħajja ta' fidi, tama u mħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxija tal-Knisja biex ikunu jistgħu jiggwidaw u jrawmu l-fidi taż-żgħażagħ tagħna u tgħinhom jikbru fl-erf u fil-grazzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-ġuż tad-dinja biex inkunu mexxej mill-ġustizzja u l-paċi billi jarfu s-sovranità ta' Kristu fuq kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-familja biex inkunu postijiet ta' mħabba u npoġġu it-turment tal-fidi fil-ġenerazzjoni iżgħar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għall-Papa li l-bieraħ kien xi ftit ma jiflaħx biex il-mulej jibirku bis-saħħa, bl-erf u bil-paċenzja. Nitolbu. Nitolbu biex ikollna iżjed żgħażagħ li jirrispondu bil-ferħ għal vokazzjoni l-mulej ħejja għalihom. Vokazzjoni sabiħa fiż-żwieġ, vokazzjoni fil-ħajja konsagrata u anke fis-saċerdozju. Nitolbu. Aħna unersqu lejn it-tmiem tax-xahar ta' Novembru, nitolbu għal ħutna l-mejtin anke b'mod speċjali żgħażagħ li mietu qasir il-għomor, anke f'raġunijiet differenti. Imma nitolbu wkoll b'mod speċjali għal vittmi innoċenti tal-konflitti, tal-gwerra, tal-mibeda.
Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. Sibijietna mdawru lejn l-irtaw u naraw is-sagrifiċċju tas-salib. F'dan mument offrut għalina l-kol biex fuqek tieħu t-toqgħod ta' kuljum u lej fidejk innati ħajti lilek u lej fidejk għadal-ħobs u l-imbir u lej fidejk hawn il-rida tiegħek fuq dan l-artar hawn jien mulej hawn jien. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju li bih ibnek reġa' ħabbeb il-bnedmin miegħek. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex l-istess ibnek jagħti lill-ġnus kollha il-grazzja tal-għaqda u sliem u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini Ġesu Kristu Sidna assis għal dejjem u sultan tal-ħolqien kollu biex itemm il-misteru tal-fidwa tal-bnedmin billi joffri lilu nnifsu fuq l-artar tas-salib bħala vittma safja u tasliem. U wara li jkun ġab il-ħlejjaq kollha taħt il-ħakma tiegħu jagħti lilek is-saltna fuq kollox u għal dejjem. Saltna ta' verità u ħajja. Saltna ta' qdusija u grazzja. Saltna ta' ġustizzja, imħabba u sliem. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, baqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi raġrat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem.
id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvatur tad-dinja. Ħaġ bil-mewt għaw minn tiegħek, inti bdejtna Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna din għall-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafri l-minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati slimu l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għażu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi,
iżda l-ħnina tiegħek tuna li ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħib nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifhem. Restores and renews, turn beauty from ashes, fill our hearts anew. You are the God of forgiveness and grace, our weakness to strength, you transform day to day. Guide us in your truth, our hearts are open to you. Help me see as you see, Jesus. Help me love as you love. Help me be as you are, Jesus. 'Cause your ways are not my ways, your ways are not my ways, your ways are not my own. You are the God who restores and renews, turn beauty from ashes, fill our hearts anew. You are the God of forgiveness and grace, our weakness to strength, you transform day to day. Guide us in your truth, our hearts are open to you. So help me see as you see, give me the grace to see. Help me love as you love, give me the grace to love. Help me be as you are, Jesus. 'Cause your ways are not my ways, your ways are not my ways, your ways are not my own. 'Cause your ways are not my ways, your ways are not my ways, your ways are not my own. You give purpose to my wandering, you bring refuge to my soul. You see through the walls that I have built, you breathe life into my bones. You give purpose to my wandering, you bring refuge to my soul. You see through the
nitolbu. Tqarbilna mulej blikel tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbuk li bħalma uġieħ kbir tagħna li nħarsu l-ordnijiet ta' Kristu, is-Sultan tal-ħolqien kollu. Hekk ukoll ngħixu miegħu għal dejjem fis-saltna tiegħu tas-sema u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Dan il-jiem ġi publikat dan il-ktib ċkejken għal Little Book kif sejjaħtlu li huwa ġabra ta' 25 poeżija akrostika li ktibt waqt is-Sinodu tal-Isfijiet. Min kien hawn il-bieraħ ħakopja jekk baqa' xi kopji nitlob lill-leaders biex mhux it-tieni kopja, min m'għandux kopja jieħu kopja. U nissuġġerixxi kulħadd min kollu bżonn kopja jew inkella jitlobna kopja anke l-kurja u huwa omaġġ tiegħu wkoll u mod ukoll biex il-valuri tas-Sinodu tal-Isfijiet li qed ngħixu għaliex għamilna l-ewwel sessjoni f'Ottubru ma pappejniex it was hard work. F'Ottubru u mbagħad issa nerġgħu niltaqgħu f'Ottubru tas-sena d-dieħla flimkien mal-Papa Franġisku li nitolbu ħafna għalih ukoll biex ikollu qawwa u saħħa. U nitolbu għall-Knisja biex aħna inkomplu niskopru lilna nfusna bħala familja f'mixja waħda flimkien. Fatti it-tutlu li issuġġeri l-ħabib tiegħi u li joġobni ħafna kien Walking in Harmony. U l-ħabib tatlu ikkommovejtni għax il-Papa waqt is-Sinodu kemm il-darba għalinna kien jgħidha ovvjament bit-Taljan l'altro nome dello Spirito Santo è armonija. L-isem ieħor għall-Ispiritu Santu huwa armonija. U inti tinduna fejn m'hemmx l-Ispiritu ta' Alla, fejn hemm il-ġlied, hemm il-gideb, hemm lejra, hemm il-mibeda, dik mhix armonija. Ma fejn hemm l-Ispiritu ta' Alla, it's hard work. Hemm l-armonija li naħdmu flimkien, li nisimgħu xulxin, li nimxu flimkien, li nieħdu paċenzja b'xulxin. Dik hija l-armonija ta' Alla. Nawguralkom ħafna f'din il-festa, aħna mbagħad il-lejla min jista' mhux bil-forsi intom għamiltu x-xogħol tagħkom il-bieraħ illum min jaf kemm intom għajjenin għax min raqataw ma nafx jirnexxu li xorqod bir-riħ li kien hawn. Imma aħna fil-5 ta' nofsinhar fil-Bażilika Minuri ta' Kristurella ħaġdid nagħmlu it-talba solenni tal-għasar tal-festa u ukoll nagħmel riflessjoni tal-okkażjoni għal min jista' jiġi. Knisa li tesa mhux ħażin, jivir ma ħsibx li se jkun hemm post, xi problema ta' postijiet. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. We've come in this place to sing a new song, overflowing with praise because of who you are. Generations proclaim the wonders you have done, ever constant God, so faithful. Shout for joy all the earth, for He is overcome. Let our voice resound. Can you hear the echo? In you our freedom's found. With you our walls break down. Our peace in every storm. You got us through it all. The sea resounds, the rocks cry out, the mountains bow, the trumpets sound. The sea resounds, the rocks cry out, the mountains bow, the trumpets sound. The sea resounds, the rocks cry out, the mountains bow, the trumpets sound. The sea resounds, the rocks cry out, the mountains bow. Can you hear the echo? In you our freedom's found. With you our walls break down.
peace in every storm. You got us through it all. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum fil-Festa ta' Kristu Re u fil-Jum Dinji taż-Żgħażagħ. Il-Quddisa tal-lum saret mill-Mużew tal-Avjazzjoni f'Taqali. Infakrukom li l-lejla kulħadd mistieden jattendi għaċ-ċelebrazzjoni tal-Festa ta' Kristu Re li se ssir fil-Bażilika Minuri ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid u tibda fil-5 ta' filgħaxija. Nixtiequ nfakrukom li minn għada it-tnejn 27 ta' Novembru sal-ħamis 30 ta' Novembru aktar minn 40 nisqof Ewropew se jkun Malta sabiex jiddiskuti suġġetti importanti li jolqtu l-fidi nisranija fl-Ewropa, mod partikolari dwar kif il-Knisja fl-Ewropa tista' tkun sinodali. L-insara kollha huma mistiedna jattendu għal qudies li se jsiru matul din il-laqgħa f'Malta sabiex flimkien niċċelebraw l-Ewkaristija bħala Knisja waħda. Għada tnejn, il-Quddisa tal-Ftuħ se ssir fil-Konkatedral ta' San Ġwan fis-6:30 ta' filgħaxija u se titmexxa mill-Kardinal Mario Grech. L-għada tlieta il-prefett tad-Dekasteru tal-Isqfijiet se jmexxi qudiesa fir-Rotunda tal-Mosta fis-6:30. L-erba' imbagħad 28 ta' Novembru l-Arċisqof Charles Scicluna se jmexxi qudiesa fil-Katedral tal-Imdina fis-6 ta' filgħaxija. Kulħadd mistiedin nettendi. Grazzi tal-inaqgħu magħna. Awguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.